Reazzjoni innoċenti ta' ċkejken Nael waslet biex inxterdet mhux biss fuq il-medja soċjali, iżda anke fuq il-mezzi tal-aħbarijiet madwar id-dinja u dan biss f'temp ta' ftit sigħat. Dan wara li z-ziju ta' Nael Aquilina nhar it-tnejn li għadda tella filmat fuq Facebook illi fih iċ-ċkejken Nael li huwa partitarju Juventin jirreaġixxa b'mod spontanju għal rigal li rċieva f'jum għalaq is-sitt sena tiegħu. One News iltaqa' ma' Nael li insista li kien diżappuntat u maħsud x'infetaħ l-ewwel rigal tiegħu. Il-flok tal-Inter. Ħatqatama li rajtu. Għaliex? Għax ma nħobbhomx. Iżda l-ħarsa konfuża ta' għajnejh madam iċ-ċkejken ma nbidlet għal waħda illi misset il-qlub kif ftit wara Nael jiftaħ ir-rigal li żgur xtaq flok ta' tim favorit tiegħu Juventus. Kienu diversi siti li rapportaw din l-istorja ħelwa fosthom il-grupp fuq Facebook bl-isem ta' goal.com li għandu aktar minn 16 miljun segwaċi. Biex bekk il-filmat li jidher fih Nael rawh aktar minn miljun persuna. Mhux biss iżda ċkejken Nael saħansitra spiċċa fuq is-sit tal-aħbarijiet tal-BBC. Bħarsa tas-sew ħelwa, Nael qalilna li hu jilgħab il-futbol ma' tim ta' Hibernians li wkoll għandhom il-kuluri abjad u iswed bħal ta' Juventus. Mistoqsi minnu l-plejer favorit tiegħu, Nael qalilna li jħobb l-aktar lil Dybala. Dybala. Għaliex? Għax u jaf jiskurja u jaf jaqbes il-kulħadd. Il-ħamis Nael ingħata sorpriż oħra kif sar membru tal-Juventus Club Malta Cuore Bianconero. Iżda minkejja li waħda mix-xewqat tiegħu inqatet, Nael għandu ħolm oħra marbuta mat-tim ta' Juventus. Nixtieq nara Dybala. U nixtieq nara l-Buffon ukoll. Fil-waqt li nittamaw li Nael jaqta' xewqtu anke jekk mhux il-koll tal-fema tiegħu, iċ-ċkejken rid itemm b'dan il-messaġġ. Fino alla fine, forza Juve.